Il-qrieman ġabru l-ġimgħa wara nofsinhar biex jagħtu tislima lil Mary Louise Colero Preca. Okkażjoni speċjali li tagħmilhom kburin persuna li tant ħadmet għall-belt Twelida tul is-snin. Kliem ta' tifħir, tifkiriet sbieħ ta' Mary Louise Colero Preca, it-tieni President mara fl-istorja ta' Malta. Sewwa l-kwalitajiet tagħha, l-karizma tagħha, determinazzjoni tagħha, naħseb li ħatkun bħal President suċċessur ta' qabilha. Nimmaġina li għandha tikkopja sew. Hija hom taqriba kollha ħedik, speċjalment tal-inkapaċitati, tad-disabled u tal-batut u tal-vulnerabbli kollha. Mary Louise għandha qalba tad-deb, tgħin il-laboristi u anke min mhux laborist. Mhux biss il-kbar jirrikonoxxu l-ħidma tal-President il-ġdid, iżda anke żgħar. U kif taħseb li ħadkun bħala President issa? X'taħseb li tagħmel? Tmexxi u tkompli tmexxi. Taħdem mhux għall-edukazzjoni u fretek. Minn San George għal San Bastian fejn hemmhekk intlaqat minn salut ta' 21 murtal, kif ukoll mill-membri tal-banda ta' San Bastian